Tlet proġetti finħawi differenti f'Malta se jaraw li l-patrimonju nazzjonali u kulturali tagħna jinżamm fl-aħjar stat possibbli biex jitjieb il-prodott turistiku li toffri Malta. It-tlet proġetti tħabbru mis-Segretarju Parlamentari Ian Borch li qal kif dawn se jbenefikaw minn pakkett ta' madwar 20 miljun euro fondi Ewropej. Kienet opportunità unika fejn stedinna għaqdiet mhux governattivi u anke kunsilli lokali sabiex jersqu l-qudiem bi proġetti fejn ikomplu jtejbu l-prodott turistiku tagħna u allura anke nikkonservaw l-patrimonju nazzjonali. Pereżempju, jekk wieħed jieħu hawnhekk l-skyline tal-Belt Valletta bil-proġett tal-Anglikani kif ukoll anke proġetti oħrajn. Il-kreattività anke ta' min jixtieq ikollu l-ewwel mużew tal-piroteknika f'Malta u hemm għexieren oħrajn ta' proġetti illi flimkien se jkomplu jikkontribwixxu mhux biss biex nitulizzaw il-fondi Ewropej kollha, però nikkontribwixxu lejn pajjiżna b'mod l-iktar wiesa'. Fil-fatt il-proġett ta' restawru tisbieħ tal-Katedral tal-Anglikani l-ikona tal-Skyline tal-Belt Valletta huwa wieħed minn dawn it-tliet proġetti li se jutilizza madwar 1,100,000 euro. Fl-istess ħin il-Kamra tan-Nar ta' St. George f'Al-Qormi se juża parti minn dawn il-fondi biex joħloq l-ewwel mużew pirotekniku ta' pajjiżna. Mużew li jagħti esperjenza unika lit-turisti li affaxxinaw irwieħhom bil-logħob tan-nar tal-festi lokali. Is-Segretarju Parlamentari spjega wkoll li għaddejjin diskussjonijiet mal-Kunsill Lokali tal-Imtarfa sabiex ikunu allokati ma' 600,000 euro biex ikun irrestawrat l-arloġġ ikoniku ta' din il-lokalità. Bil-fatt li għandek 21 applikazzjoni b'valur ta' 20 miljun kollox jindika kemm kien hemm qaċċ għal din is-sejħa u issa nawguraw li meta ssir l-evalwazzjoni dawn il-proġetti jittelqu u jikkontribwixxu bl-aħjar mod tal-pajjiżna.